Il-pulizija tinvestiga każ dwar filmat li qed jinxteret fuq il-midja soċjali fejn juri ġuvni u tfajla jabbużaw mid-droga kokaina waqt attività sesswali. Il-filmat li b'responsabilità dal-istazzjon mhux qed ixandar juri l-ewwel tfajla f'toilet aktarx fi stabbiliment tabbuża mid-droga kokaina waqt sess orali. Ftit sekondi wara jidher il-ġuvni inewwel il-mobile li tfajla wara li kien hu stess qed jiġbed il-filmat u jieħu id-droga minn fuq ġisem it-tfajla. Fil-filmat il-ġuvni qatt attent l-ma juri x'wiċċu fil-waqt li wiċċi t-tfajla jidher b'mod ċar. U ma jidru jitkellmu bil-Malti u għalkemm jidru taħt l-effett ta' droga xorta kienu konxi li qed jiġbdu il-filmat. F'mistoqsijiet li nbagħtu lill-pulizija, One News staqsa dwar il-passi li mistennija jittieħdu. Il-pulizija sostniet li wara l-investigazzjoni se tkun qed tieħu passi legali kontra min ixerret il-filmat. Il-pulizija appellat ukoll biex min jirċievi dan il-filmat ma jiftħux u jekk ikun jaf is-sors minn fejn oriġina għandu jinforma minnu fih lill-pulizija.